Kien nhar il-ħamis li għadda li fil-Parlament saret mistoqsija parlamentari lill-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia dwar il-listi ta' stennija minna ħareġ li 14,307 qed jistennew li ssirilhom operazzjoni minn dawn kważi 2,700 jew inkella wieħed minn kull 5 persuni ilhom jistennew għal iktar minn 3 snin. L-operazzjonijiet li għalihom hemm nitwa l-lista ta' stennija huma dawk fil-qasam tal-ortopedija b'total ta' 5,357 pazjent. L-iqsar waħda hija dik ta' l-uroloġija b'650 pazjent. Għall-operazzjoni ta' l-oftalmoloġija mistennew 3,478 pazjent. Ftit aktar minn 3,000 għall-intervent mediku fil-kirurġija ġenerali, ftit aktar minn 900 pazjent li qed jistennew biex isirilhom intervent fil-kirurġija vaskulari u 815 pazjent ieħor għall-kirurġija tal-qalb. Waqt Breakfast News fuq 1-2 filgħodu l-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia tkellem dwar x'qed jagħmel dan il-Gvern bilan li tonqos il-lista ta' stennija għall-operazzjonijiet u li ilha takkumla minn żmien amministrazzjoni preċedenti. Il-lista tal-operazzjonijiet qegħdin inħarsuha billi nżidu l-human resource, in-numru ta' speċjalisti, in-numru ta' konsulenti, nżidu anka l-ammont kemm ċertu speċjalisti jaħdmu jagħmlu operazzjonijiet. Li nista' ngħidha fl-oftalmoloġija hemm mod fejn wieħed jista' jżid iva n-numru ta' operazzjonijiet minn ċertu kirurġi u maċċettaw il-mod kif jistgħu jżiduh. Fuq kollox, billi nistgħu nagħmlu ċertu operazzjonijiet in-house ġo twilight hours, jiġri nużaw is-servizzi tagħna, nużaw l-istess gruppi ta' nies, imma l-istess gruppi ta' nies minflok jaħdmu waqt il-ħin tax-xogħol tagħhom li huwa mal-gvern, jaħdmu fil-ħin barrani. U sintendi billi morru outsourcing. Il-figuri mmogħtija fil-Parlament jikkontrastaw bil-kbir ma' dak il baqa' jsostni l-eks Ministru għas-Saħħa Joe Cassar li b'reazzjoni għall-intervista ta' Sunday Times mal-Ministru Godfrey Farrugia f'Ġunju li għadda reġa' ddefenda track record tiegħu meta kien Ministru f'dan il-qasam. Minkejja l-iskontu meta kien Ministru il-qasam tas-saħħa kien ser tajjeb kien l-istess rapport ta' telfa tal-Partit Nazzjonalista li dwar il-qasam tas-saħħa stqar li d-dewmien u l-istitwal biex siru operazzjonijiet naqsu bil-bost tal-progress li sar fil-qasam tas-saħħa mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern.